Farmhouse li l-ex president tal-Partit Nazzjonalista u kandidat fl-aħħar elezzjoni ġenerali Victor Sherry kien bena fil-witt tal-Baħrija tinsab għal-beħ bil-prezz ta' 860,000 euro. Fl-2009 din il-binja kienet f'nofs kontroversja li saħansitra waslet biex Victor Sherry jirriżenja minn president tal-Partit Nazzjonalista. Dak iż-żmien Victor Sherry f'kummenti li kien tal il-One News qal illi ħadd mhu se jindaħallu x'jagħmel fil-Baħrija. Hemm il-permessi u nagħmel li rrid li għandi il-permessi. Mhu affarijiet ta' ħadd. Jien ma nġix insaqsi lilek x'tagħmel fil-proprjetà tiegħek, jew x'tagħmel ommok fil-proprjetà tiegħek. Din il-farmhouse inbniet barra ż-żona tal-iżvilupp l-ODZ f'sit li jifforma parti minn Natura 2000. Il-wiet fejn sar l-iżvilupp huwa meqjus bħala żona ta' importanza ekoloġika u sit ta' importanza xjentifika u żona speċjali ta' konservazzjoni. 4 snin ilu Victor Sherry iġġustifika l-iżvilupp billi qal li kull ma qiegħed jagħmel huwa li jerġa' jibni żewġ tikmamar illi kienu waqgħu. One News kien xandar ritratti ta' kif kienu dawn iż-żewġ tikmamar. Illum il-binja tikkonsisti fi kċina, salott u kamra tal-pranzu f'open plan, żewġ kmamar kbar tas-sodda u kamra tal-banju. B'kollox 4 tikmamar, kif ukoll żewġ terazzini kbar fis-sular ta' fuq. Dan huwa konfermat minn riklami li qegħdin jidhru fuq is-siti tal-beħ tal-proprjetà. Dak iż-żmien ukoll fl-2009 Victor Sherry qal li dan il-bini se jkun għall-użu personali tiegħu. Iżda llum tinsab għall-beħ għal prezz ta' 860,000 euro. Il-perit Joe Falzon li kien l-awditur tal-MEPA kien iddikjara li qatt ma messhom inħarġu l-permessi sabiex isir dan l-iżvilupp.